Nofs il-miżuri li tħabbru fil-budget għal din is-sena li jaqgħu taħt il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u Drittijiet tat-Tfal se jkunu qed jeħtlu fis-seħħ tul dan ix-xahar biex bekk igawdu minnhom il-poplu Malti u Awċi. Ħabbar dan il-Ministru Michael Falzon wara li poġġa għal intervista ma' One News sabiex jispjega l-ħidma ta' dan il-Ministeru fl-2021. Fil-fatt il-Ministru Falzon spjega kif il-qofol tal-ħidma ta' dan il-Ministeru tintlaħaq fil-budget li jitħabbar as-sena ta' wara u għanu propju aċċenna fl-effiċjenza ta' dan il-Ministeru li jwettaq dak li jwiet. Fil-waqt li sostna li wħud mill-miżuri li tħabbru fil-budget diġà daħlu fis-seħħ, sal-aħħar ta' Jannar oħrajn se jiġu implementati biex bekk ikun diġà twettaq nofs il-programm ta' ħidma tas-sena. Prinċipalment minnhom pereżempju żieda fil-pensjonijiet, iż-żieda fl-għajnuna supplementari, anzi dik daħħalni qabel, saru l-pagamenti bil-qudiem. Kellek miżuri oħrajn li inti tara kif ittellaq biex ngħidlek il-proċess mill-ewwel. Li wieħed jieħu pjaċir jirrimarka li dal-Ministeru f'dal aħħar snin dejjem irnexxielu iwettaq il-miżuri kollha li kien hemm fil-budget. Ġifieri nitkellmu fuq ġeneralment ikun hemm madwar 30 miżura għal dan il-Ministeru biss. Mistoqsi dwar l-andament ta' ħidma fl-aħħar sena, il-Ministru Falzon tenna li din kienet waħda impenjattiva ferm, dan fi sfond tal-allokazzjoni rekord oħra ta' fondi għal dan il-qasam sabiex ikompli sostni lil daw kollha li jiġu bżonn l-oqsma u s-servizzi soċjali. Bla dubju kien l-ftuħ taċ-ċentru tal-Ibwar li kien landmark l-ewwel darba lina. Kenna wkoll il-fatt li s-sena l-għaddiet bil-miżura tal-budget ta' dik is-sena daħħalna 860 persuna oħra jibdew jikkwalifikaw għall-pensjoni minħabba tibdil li għamilna f'dak li huwa l-kalkolu tal-bolli, miżura li ħankomplu għad is-sena pereżempju. Għall-2022 il-Gvern alloka somma ta' 1.8 biljun euro. Fost oħrajn innefqa f'dawk li għandhom x'jaqsmu l-benefiċċji tas-sigurtà soċjali, kontributorji u mhumiex u anke l-pensjonijiet tas-servizz, din se tkun qed titlaq għal biljun 327 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 347 miljun euro fuq in-nefqa li kien hemm fl-2012. Għal-2022 l-akbar żieda hija dik fil-pensjonijiet tal-irtirar u tar-romor li bejniethom żdiedu bi kważi 280 miljun euro. Fl-istess perjodu wkoll il-benefiċċji mhux kontributorji żdiedu bi ftit anqas minn 25 miljun euro.